Fid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali saret żona interattiva biex tfal li għal xi raġuni spiċċaw imsejħa depo ikunu f'ambjent ċiera u li jħarishom. Dan f'mumenti u ċirkustanzi li jkunu diffiċli. Sistemi tal-op interattiv, kodba ta' tpinġija magħżula bi ħsieb u kunċetti li jippromovu l-edukazzjoni kollha sabu posthom f'din il-kamra li għalkemm ċkejkna d-differenza li se tagħmel se tkun kbira. L-erba' filgħodu nawgura l-post il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela u fil-preżenza tiegħu l-Ispettur Joseph Busuttil li fisser kif din il-kamra se sservi wkoll għal dawk il-każijiet fejn it-tfal jispiċċaw vittmi ta' reati kriminali. Allura hawnhekk nistgħu nidħlu mal-minuri flimkien ma' social worker inkellmu l-itfal dawk li jkunu vittmi biex jirrakkontawna dak li jkunu għaddew minnu. Ovvjament din hija diġà hija trauma minn nnifisha, però hija xi ħaġa li bil-forsi tissir minn naħa tagħna biex inkunu nafu l-verżjoni eżatt minħal il-minuri. Biex nagħmlu dan, allura l-estejna din il-kamra ħalli jkunu qegħdin fl-iktar ambjent komdu għalihom. Il-Ministru Abela qal li dan il-post se jkun adattat biex it-tfal ikunu jistgħu jesprimu ruħhom faċilment waqt l-interrogazzjoni. Għalkemm dak li jgħidu tfal fl-interrogazzjoni se jiġi rrekordjat iżda dawn il-filmati mhux se jintużaw fil-qorti. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru ta' dettalji dwar il-ħidmiet pożittivi li wettaq il-korp fost oħrajn għal kif il-Pulizija ta' kontra l-vizzi rnexxilha tressa 130 persuna brabta ma' pedofilija. Dan wara l-identifikaw kisru ċriki ta' pedofilija fejn uħud minnhom diġà weħlu sentenzi ta' ħabs. Is-sena d-dieħla l-Korp tal-Pulizija se jkun qed juża teknoloġija moderna li hija database tal-Interpol dan biex jissaħħaħ ix-xogħol tal-investigazzjoni tal-Pulizija fejn jidħol sfruttament ta' tfal fuq l-Internet.